Rosen Barbara Zarb ma setax tiftakar li użat fondi ta' żewġa biex tħallas għal karozza l-ġdida tagħha. Fi kliem sempliċi li użat il-kont fejn kien hemm il-flus tal-klijenti tan-notar Ivan Barbara. Meta affaċċjata minn domandi li sarula hekk kif kienet fuq il-pedana tax-xhieda, l-armla tan-notar qalet li ma tiftakarx li użat dawn il-flus. F'Jannar tal-2022 numru ta' persuni kienu fetħu kawża ċivili konġunta kontra Barbara Zarb fejn talbu li qiegħda tilura mal-165,000 euro li żewġa kien ilu jżomm f'depożitu. Huma qalu li Barbara Zarb għal-bidu kienet qaltilhom biex jistennew u li l-ħlasijiet lura kienu se jittardjaw għal raġunijiet burokratiċi peress li n-notar kien miet barra minn Malta. Iżda aktar tard kien sar magħruf li Barbara Zarb kienet irrinunzjat għall-wirt tagħha. L-armla tan-notar permezz tal-avukat tagħha Phyllis Aquilina qed tikkontesta t-talba biex tħallas lura l-flus. Barbara Zarb kienet kontro eżaminata mill-avukat David Bonello meta l-każ kompla quddiem l-imħallef Audrey Demicoli. L-armla tan-notar Ivan Barbara li miet bil-COVID-19 fl-Indja meta l-koppja teled biex tadotta tifel se titressaq il-qorti u tiġi mixlija wkoll li ħadet ġurament fals. L-akkuża li għandha qudiema Rosen Barbara Zarb hija relatata mad-dikjerazzjoni li għamlet taħt ġurament waqt dan il-każ li allegatament jinvolvi allegata miżappropriazzjoni ta' fondi li appartjenu lil klijenti ta' żewġa. Il-Pulizija resqet l-akkużi kontra Barbara Zarb wara li minn investigazzjoni li saret instab li allegatament gidbet fit-tweġiba tagħha lill-Maġistrat. L-avukat Bonello wera li xxut kopja ta' ċekk maħruġ mill-kont tal-klijent, indirizzat lil Michael De Bono Limited u staqsa jekk kienx intuża biex tħallas il-karozza tagħha. Qalet li ma kienx għamlet dan, iżda mbagħad qalet ma niftakarx. L-avukat ikkonfronta lil mara b'ċekk ieħor mill-kont tal-klijent li kien indirizzat lilha, iżda qiegħda qed tiġħad li użat il-flus b'mod ħażin. Barbara Zarb qalet lil qorti li żewġa kien kemm xejn diżorganizzat u li ġieli kienet issellif l-flus meta jispiċċa jaqa' lura. Dan seħħ l-aktar biex iħallas il-VAT u taxxi oħra. Is-seduta issa ġiet aġġornata għal Mejju biex ir-rappreżentanti tal-BOV jiġdu fil-każ.